Il-blogger ta' wieħed mill-attivisti ta' Repubblika Occupy Justice Manuel Delija kien ghostwriter favur Adrian Delija, il-kap preżenti tal-Partit Nazzjonalista, meta kienet għaddejja l-kampanja għall-għażla għall-kap tal-Partit Nazzjonalista ftit aktar minn sena ilu. Dan ħareġ mix-xhieda li ta' Pier Portelli, iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello f'kawża tal-libel li qed jagħmel Manuel Delija kontra Robert Cremona bħala editur ta' Media.Link Communications fuq dritt ta' risposta. Manuel Delija rid li tixxanda risposta fuq risposta li ħarġet mill-medja tal-Partit Nazzjonalista wara li fuq il-blog tiegħu Manuel Delija kien implika li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kellu interess li l-liġi tal-kannabis tgħaddi mill-Parlament. Pier Portelli qalli fix-xhieda tiegħu li huwa kien infurmat li kienet saret talba għal dritt ta' risposta minn Manuel Delija wara li Net News kien ippubblika tweġiba bid-dritt għal risposta li bagħat il-Partit Nazzjonalista lill-blogger Manuel Delija. Risposta tal-Partit Nazzjonalista kienet li l-partit kien kontra l-leġislazzjoni tal-kannabis u ma kienx minnu xejn li kif qal Manuel Delija li l-grupp parlamentari bil-kemm iddiskuta din il-leġislazzjoni minħabba li l-kuġin tal-mara tal-kap Nazzjonalista kien interessat f'dan il-proġett. Pier Portelli qal fil-qorti li dan ma kienx minnu xejn fejn fil-fatt kemm il-kap kif ukoll il-membri parlamentari nazzjonalista kienu votaw kontra dan il-proġett għat tkabbir tal-kannabis fil-pajjiż. Portelli qal li huwa kien ta' istruzzjonijiet il-ħaddiema ta' Media.Link Communications biex ma jippubblikawx id-dritt ta' risposta għal li huwa kien ilu jaf il-Manuel Delija peress li kienu wkoll flimkien l-università. Tenna li kien konxju li kellu pinna tajba u kemm il-darba talbu biex jiktiblu xi artikli, tant kemm kelli fiduċja fih li meta kont direttur ta' Malta Independent offrejtlu impjieg bħala editur imma maċċettax u talabni id-doppju ta' dak li jiena kont offrejtlu. Fis-sajf tal-2017 waqt it-taqtija għall-kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija kien talabni biex ngħinu. Kien ġie miftijem li Manuel Delija jagħmilha ta' ghostwriter għal Adrian Delija, jiġifieri jikteb l-artikli f'ismu u kien aċċetta u l-artikli kienu saru bejn Awwissu u Settembru tal-2017. F'Settembru, hekk kif Adrian Delija rebaħ it-telliq għall-kap tal-partit, Manuel Delija kitibli u talabni biex jibda jitħallas biex ikompli jikteb għal Adrian Delija għal Pier Portelli waqt li preżenta kopja tal-messaġġi li għaddew bejnu u bejn Manuel Delija. Portelli tenna li fl-istess messaġġ Manuel Delija għal jagħmel dan ix-xogħol bi ħlas lil klijenti oħra u hawn qal ix-xut beda jitħasseb dan peress li ma kellux idea minn setgħu kienu dawn il-klijenti u minn hemm il-qudiem beda jqis li l-kitbiet ta' Manuel Delija setgħu kienu qed jinkitbu għal diversi klijenti partikolari li Portelli ma kienx jaf min kienu. Pier Portelli qal li minħabba dan kollu peress li ma kienx jaf għal min kien qiegħed jikteb kompla jikkonvinċi lilu nnifsu li Manuel Delija ma kellux jingħata dritt għal risposta. Biex isaħħaħ l-argumenti tiegħu Pier Portelli ippreżenta wkoll dokumenti li juru l-korrispondenza u SMS li għaddew bejnu u bejn Manuel Delija fuq dan il-każ. Għal Media.Link Communications qed jidher l-avukat Vincent Gallia waqt li għal Manuel Delija qed jidher l-avukat Andrew Borg Cardona. Is-seduta tkompli fl-20 ta' frar li ġej.